Fi 3 snin li ġejjin, il-Bank of Valletta se jżid il-kapital tiegħu bejn 150 u 200 miljun euro. Dan bilan li jissaħħaħ iżjed u jkun preparat għal kull eventwalità. Kif dan kien wieħed mill-punti li fuqhom Fitch naqset il-punti lil dan il-bank. Ħabbar dan iċ-Chairman tal-bank John Casser-White fil-laqgħa ġenerali annwali li markat it-tmiem tat-terminu tiegħu b'din il-kariga u li fih innota li l-istrateġija tal-bank se timxi fuq l-istabbiltà u s-sostenibilità fit-tul. Fil-fatt wara l-kriżi finanzjarja tal-2008 saret pressjoni ikbar fuq il-banek biex ikollhom strutturi u flus biżżejjed biex f'każi ta' kriżi ikun hemm xi jagħmel tajjeb u l-pis jintrefa' mill-bank u mhux mill-ħlas ta' taxxi. Sitwazzjoni li għall-Bank of Valletta hija tajba, kif anke fl-aħħar sena finanzjarja li ntemmet fl-aħħar ta' Settembru għamel profitt qabel it-taxxa ta' 145.9 miljun euro, li meta aġġustat jiġi 118.4 miljun euro. Bekk il-kapital permanenti tal-bank tela għal 420 miljun euro. Hawn kien ikkonfermat il-ħlas ta' dividend gross finali fuq l-isma ta' 8 ċentesmi u nofs fuq kull sem, żieda ta' 9% fuq is-sena ta' qabel. Fl-istess waqt tħabbar lotja ta' sem għal kull 13 li azzjonisti kollu. Tkellimna ma' ċermen il-ġdid tal-Bank of Valletta Taddeo Xerri. F'dik li kienet l-ewwel intervista wara l-ħatra tiegħu innota s-sena impenjattiva li kellu l-bank fejn minkejja l-isfidi il-bank baqa' stabbli u miex il-qudiem. Tenna li hu se jkompli fil-passi ta' ċermen ta' qablu John Casser-White u nota li l-ħidma tiegħu se tkun fuq li jiżdied il-kapital tal-bank, l-iżvilupp ta' servizzi ġodda fl-era diġitali, it-tisħiħ fil-governanza tal-bank u investiment ġdid fis-sistemi tat teknoloġija tal-informazzjoni. Staqsejnieh allura kif qed iħares lejn il-futur tal-bank. Huwa żmien ta' fejn il-bank ħansaħħuh u min jinvesti fil-Bank of Valletta u x-shareholders tal-Bank of Valletta ħajkollhom investiment f'bank li hu iktar b'saħħtu, li hu iktar regolat u bi prospetti tajbin anke għal profit u marġni taqlih diċenti.